Kull ċittadin Malti kellu ammont ħobs, zokkor, aġin, żejt, rationing jiġifieri, bil-etik rationing. Tmur tinkiteb jew għand tal-grocer għall-aġin u dan, u l-forn jew għand wieħed tal-forn u kienna anke grocers qasmu l-ħobs tijolhom il-furnar. U tinkiteb. U l-furnar kemm ikollu nies miktubin għandu, il-gvern teħt qiegħ. Kull 15, kollox kull 15. U z-żejt u daw l-affarijiet kull 15 u l-ħobs kull jum. Anti kemm ikun fil-familja, tieħu l-ammonti ta' kollox. Kemm tkunu fil-familja. U dan kien il-ħobs sussidjat ħafna. 5 soldi ħobża tar-ratal dak iż-żmien. 800 grams. Kienu min jiznu l-ħobs, kienu ma jiznux, iktar ma niznuħx mill-li jiznuħ. Ratal 800 grams ġi? Ratal 800 grams, kilo 1000. U bat nqat tar-raxen. U di kienet tar-raxen ħafna mill-furnara ma ħadux biex jirbija. L-inqata? Ejwa, u jien fraħt. Għax issa ħatibda l-kapaċità, issa ħatibda l-ġlieda tal-ħajja. Issa mhux ħanoqgħod tistrieħ fuq il-fem. Il-ħaxi il-raxen kien fih ħafna loopholes. So. Biex ma ngħidulhom l-oġġett ieħor. Naħseb l-oġġett ieħor ħarablek diġà. U hekk ma jkollok xi ħbieb u dan kien hawn furnara jaqalgħu ħafna flus u furnara oħra ebatu. Għalfej, x'kienu l-loopholes pereżempju? Kienu l-loopholes, kienu fimni għavolja żmien għaddhom ma mhux ħadoqgħod għax inti ħafna pereżempju kienu jaħdmu 50 xkora fi 15 jew 60. Sewa. U jituhom 70. Xiġifieri, mela, jaħdmu 50 suppost qed jaħdmu 50 xkora. Di diffiċli biex tisimha ta'. U le jiena Diffiċli biex nifhem dawn l-affarijiet first prize nieħu. L-unika ħaġa li nieħu first prize fiha. Mela jien furnar, għandi nies miktubin għandi, u jien ħaqni 60 xkora kull 15 tqiegħ. Sewa. U kien hemm l-uffiċċju FCCU. Flower FCCU. Li qassamet qiegħ. Li kien Dipartiment tal-Gvern li jħossib qassam it-tqiegħ lill-mils u l-mils qasmu l-furnar. Imma mbagħad kien hemm persuna fin-nofs jgħidulu l-burdnar. Il-burdnar. Il-burdnar ikollu l-furnara. Sewa. Allura mbagħad il-burdnar kien hemm uffiċċju dell-FCC u jtik kemm għandek tabbit lill-burdnar minn mit-tali magna f'dan 15 biex tqassam il-furnara tiegħek. Issa kien hemm furnara mbagħad li kellhom suppost 60 xkora kull 15 raxen. Jkollhom xi ħabib jtihom 70. L-10 xkeri bihom black market. Dik kienet iġifieri. Mela, tlaqna?